Il-mira tal-gvern li fis-snin li ġejjin pajjiżna jibda jkollu budget bilanċjat. Fil-programm News MT id-Deputat Prim Ministru Louis Grech iddiskriva l-budget għal din is-sena bħala wieħed ta' kredibilità. Kien hawn li fakkar kif dan il-gvern qed inaqqas id-deficit tal-pajjiż. Għaddi ħannaqsu għal 1.6 daħ jirriflettilek li għandna ekonomija hija sana, għandek ekonomija li hija b'saħħitha u tirriflettilek ukoll li anke fi ftit żmien ieħor aħna qed nindirizzaw li il-budget tagħna ikun bilanċjat ma jkollniex deficit fih. Id-Deputat Prim Ministru sostna li l-budget għandu ħsieb warajh u dan huwa differenti minn dak li kienet isir qabel. Aħna qed ngħidu li rridu ndaħlu s-sistemi li jagħtu dixxilpina fl-ekonomija tagħna, dixxilpina mentali wkoll, għaliex qed ngħidu li jrid jinqata' l-abbuż għax jiena nemmen li għandek il-maġġoranza assoluta jekk mhix il-poplu kollu ma li ma jridx abbuż mis-sistema. U aħna qed ngħidu rridu li jkun hemm xogħol, irridu qed ngħidu wkoll li d-dinjità li tagħta liż-żgħażagħ, lis-single parents, l-iżvantaġġati hija li intu ddaħħalhom fid-dinja tax-xogħol, dik hija d-dinjità propja. Żied li meta wieħed janalizza żidiet fit-taxxi indiretti jsib li dawn huma ferm inqas minn dak li se jibqa' fil-bwiet tan-nies. Dan bit-tnaqqis f'taxxi diretti u benefiċċji oħra li nataw fil-budget. Fuq kollox sostna Grech dan il-budget huwa parti minn katina. Li aħna f'inqas minn 17-il xahar wieħed għamel diġà ammont sostanzjali tal-manifest ħafna iktar milli wieħed kien jistenna, għax kulħadd joħodha for granted li da qisu xejn mhu xejn. Mentri daw l-affarijiet li jekk inti tajt isma' bejn il-budget ieħor u dal-budget kemm wettaqna għax hemmhekk eventwalment tittara jekk inti il-kel tiegħek bħala gvern, jiena nemmen li qegħdin on track. Il-programm News MT tista' segwih on demand fil-paġna ta' One News fuq Facebook.